Bnediet il-Kampanja Nazzjonali Pink oktober November 2023 li għat sena konsekutiva tkun għet għajem aktar kuxienza dwar il-marta l-kanċer li isfortunatament jaffet għal-ħajja ta' l-ufta mal-tin u għawċin kull-sena. Detalji tal-kampanja li għett t-tella taħt il-patroċinju ta' mart il-Presidenta l-Republika Mirjam Vella in-għataw mitxer persin tal-Fondazzjoni Merigold Michelle Muscat. Din is sena l kampanja se t za fuq tipi varji tal-kanċer l-aktar komuni fost fostin nisaw anke l-irġil fostom dak ta' sider, tal-ovari, il-kanċer ċervikali, testikolari u tal-prostata. Il-kampanja għed l-nis biex morru jamlu t-testijiet u jitxakjaw li l-om mot regolari. One News t-kellem maċċer persin tal-Fondazzjoni Merigold fejn appellat biex u jħed jħu f'dan ir rigward Aħna min awnek nappellaw il-poplu li jisma l-messagġi taħna biex jitalem dwarom, jara ċenu ma s-sintomi, jara ċenu s-sinjali. Aħna namlu lectures, namlu talks, kul minu interessat li morru namlu dal-lectures u talks għandu jikomunika mal-Marigold Foundation li t din il-kampanja. Ovvjament, barra li nalmu u koll, din il-kampanja għandalan li dejjem nejnu l pazjent Il-kampanja se tkun qed qajjem dwar l-impatt tal-kanċer fuq is-saħħa mentali ta' dawk li rnexxilhom jelbuħ. il-pazjenti u anke dawk li jieħdu ħsibhom. Għalhekk din is-sena l-Fondazzjoni Merigold Gold qed tinkludi wkoll is-saħħa mentali. Rita Brinkat li għelbet il-kanċer tas-sider qasmet magħna l-esperjenza tagħha fil-waqt li semmiet il-kura l natat u l-għajnuna li sabet waqt li kienet qed tikkumbatti f'din il-fażi diffiċli nieħu li nagħmel il in biex meta jaddu minn di situazzjoni, mandom xaqtaw album, u jħarsu lejja u jimxu l wieħed ikollu xewqa li appoġġja pink Oktober Movember 2023, għandu jżur il-paġna ta' Facebook, Instagram jew inkella pink Oktober Malta biex jikseb aktar informazzjoni dwar l-avvenimenti għal dan ix jew inkella jagħti donazzjoni fuq in-numri li jidru hawnhekk.